Min Jannar li ġej sedu jitqasmu l-panic buttons lil vittmi ta' violenza domestika li huma f'periklu imminenti għal ħajjithom. Fil-programm Ras Imbras fuq TVN Plus, il-kap eżekuttiv tal-Victim Support Agency Brian Farrugia qal li bħalissa il-panic buttons qed jiġu ttestjati b'reqqa kbira. Bħala medja f'Malta jkun hawn 20 vittma fix-xahar li jkunu meqjusa li qegħdin f'riskju għoli mill-Aġenzija Poċ. Li ħajġri huwa jekk inti tħossok f'riskju, ħatafsu aħna nkunu nafu bik immedjatament u fej qiegħed jew qiegħda bil-sistema li għandna u minn hemmhekk jiġu għandek il-forzi tal-pulizija sabiex jagħtuk l-ewwel support. Waqt li għamilha ċara li l-panic buttons mhumiex xi bakketta maġika, is-Sur Farrugia qal li hija għodda oħra sabiex tkun missilta il-pjaga tal-vjolenza domestika. Ġifieri inti li inti vittma u għandek id-device xorta ħankellmuk għax jista' jkun li waqt li għandek id-device kollok bżonn support emozjonali jew gwida legali. Ħanibqgħu nimxu miegħek sakemm hemm bżonn li żżomm dan id-device, l-apparat. Hawnhekk is-Sur Farrugia refera servizzi oħrajn li toffri l-Victim Support Agency fosthom il-gwida legali b'xejn u akkumpanjament lil vittmi li jitilgħu jiġdu l-qorti. Ir-rimarka li fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla l-persuni li jitilgħu jiġdu l-qorti se jkunu provduti trasport b'xejn minn u lejn il-qorti. Mhux qed nagħmlu hekk b'kapriċċ biex ngħidu tajna trasport, għaliex f'dak il-ħin partikolari int l-istat tiegħek ħajkun kemm xejn ansjuż. U ħanoffru wkoll jista' jkun li inti vittma li titla' tixjed però għandek minnu dipendenti fuqek, jista' jkunu tfal, jista' jkunu anzjani, jista' jkunu persuni oħra aktar vulnerabbli. Aħna hemmhekk ukoll ħanagħmlu sistema sabiex int tingħata persuna professjonali u mħarġa li tkun mal-persuna waqt li inti qed tixjed. Mindu twaqfet fl-2021 il-Victim Support Agency għenet iktar minn 4,000 vittma ta' reati varji, il-maġġoranza tagħhom ta' vjolenza domestika. In-numru tal-linja nazzjonali għal vittmi ta' reati huwa 116 006.